Il-ġimgħa fi Brussell saret laqgħa urġenti tal-Ministri tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea biex jindirizzaw is-sitwazzjoni straordinarja tal-prezzijiet tal-enerġija biex ikomplu jiddiskutu il-miżuri li jistgħu jittieħdu fi sforz biex jittaffaw l-effetti ta' din is-sitwazzjoni. Waqt li kienet qed tindirizza il-laqgħa tal-Kunsill tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea, il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli enfasizzat l-importanza li kwalunkwe miżura implementata mill-Unjoni Ewropea tkun ta' benefiċċju għall-Istati membri kollha u ma tabbix lin-nies u n-negozji bi spejjeż addizzjonali. Għalina huwa importanti ħafna li kwalunkwe miżura tagħti benefiċċju lill-Istati membri kollha mingħajr ma nkunu qegħdin nitfgħu piżijiet fuq in-nies u fuq in-negozji b'mod partikolari f'pajjiż żgħar bħal Malta. Il-Ministru Mirjam Dalli imbuttat il-qudiem l-introduzzjoni ta' prezz massimu fuq il-gas li jintuża għal ġenerazzjoni tal-elettriku. Din sostniet il-Ministru Dalli tista' tkun l-aktar proposta b'saħħitha jekk tiġi kkumplementata b'miżuri li jistgħu jiżguraw li ma jkunx hemm aktar nuqqas ta' gas. Din il-miżura tista' taffi mill-prezz tal-elettriku bl-ingrossa. Il-Ministru Dalli qalet li għandha tiġi evitata kwalunkwe proposta li tissuġġerixxi tnaqqis obbligatorju tad-domanda għall-elettriku li tweġġa' kemm lin-nies kif ukoll lill-ekonomiji Ewropej. Dan kien il-każ b'mod partikolari għal pajjiż bħal Malta li jiddependi mill-elettriku għall-attivitajiet tiegħu. Malta diġà bdiet tħaddem miżuri biex tinċentiva l-effiċjenza u tnaqqas il-ħela tal-enerġija fil-binjiet u entitajiet pubbliċi. Bħalissa għaddejja ħidma biex miżuri bħal dawn jiġu adottati mis-settur kummerċjali filwaqt li hemm kampanji ta' informazzjoni maħsubin biex jindirizzaw lill-familji wkoll. Quddiem din il-kriżi wasal iż-żmien li l-Kummissjoni Ewropea tħaffef l-investiment tant meħtieġ fl-infrastruttura tal-enerġija nadifa madwar l-Ewropa żiedet tgħid il-Ministru Mirjam Dalli. Hija appellat lill-Kummissjoni Ewropea biex tajn fi tranzizzjoni għall-enerġija ekoloġika daqskemm għamlet waqt il-kriżi finanzjarja meta ġew investiti 3.2 triljun euro biex tinjetta l-likwidità fil-banek Ewropej fuq perjodu ta' 8 snin.